Dina mulei alishtlifna Idalti الفرج تلو هنا لنا في اسمك افيسنا ميلسارك جربنا في الروح خلصني شمولك فورموني سالتي يا توليدك دايفين كنا دفنا مدبايا ترونا سامي شيش على ديم سافين Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Mulej inti kont għalina ken minn nisel għal nisel, minn dejjem ta' dejjem int o Alla. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw dawn l-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti r-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejtin familja Ċefaj u familja Magro. Ħares mulej lejn din l-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħna titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek aħna u nittrażnu u nżommu l-qis fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawiet u ma jerġgħux lura mnenġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġelu tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija l min jiżra u l-ħobs l min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti. I toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u t-temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jeħles lil-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Il-mulej jeħles lil-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien. Jinfittix il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelesni. Il-mulej jeħles lil-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Il-mulej jeħles lil-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u widnejh miftuħa għall-għajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Il-mulej jeħles lil-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Jgħajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlesom. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Il-mulej jeħles l-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Glorja u tifħir lilek Kristu,
Gloria وتفخير لكريستو. البنيدم مش بالحبس بس يعيش، إذا بكل كلمة اللي تخرج من فم الله. Gloria وتفخير لكريستو. Il-mulej ma'kom għarem l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu għal id-dixxipli tiegħu: intom u titolbu, tgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru l-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux il-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Waħda mill-għajluniet kbar għal ħajja spiritwali tagħna li l-Knisja qiegħda tipproponilna propju f'dan iż-żmien tar-Randan hija l-ħajja tat-talb tagħna. U allura eżis bħala insar m'għandniex inħallu jum wieħed biss jgħaddi minn fuqna mingħajr ma nitolbu. Issa li titlob, xi tfisser? Li titlob ifisser li titkellem mal-mulej, li taqsam miegħu dak li tkun għaddej minnu. Jista' jkun il-ferħ, jista' jkun in-niket, tista' tkun ir-rabja, tista' tkun anke d-diżappunti. U fuq kollox li tisma' lilu ukoll x'għandu x'jgħidlek, għax il-mulej jirrispondina wkoll bit-talba tal-missierna li għallimna hu, li hija mudell tat-talb tagħna. Hija talba ta' fiduċja indirizzata lill-Alla bħala l-missier tagħna. Hemmx fejn tasal iktar. Alla il-missier tagħna li jħobbna bimħabba bla tmiem, bla qis. Għalhekk importanti jeżis mela li ma tgħaddix ġurnata li ma niftakarx falla dak Alla li qed iżommni ħaj, dak Alla li qed jipprovdili, dak kollu li tani saħħti, dak kollu li qed jagħmel kollox miegħi biex inkun nista' inkompli il-missjoni tiegħi hawn f'din l-ard. Allura importanti ħafna li nitolbu għax it-talb jaqadna ma' Alla fil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbu ħinebba aħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina, għalhekk ngħidu: Missier, ikun li trid int. Għal-Ministri tal-Kelma biex jagħmlu ħidma ta' katakezi li twassal għaċ-ċelebrazzjoni bil-fidi tas-sagramenti, nitolbu. Għal-bnedmin kollha biex iwarbu l-vjolenza u japprezzaw u jgħixu id-don tal-maħfra, nitolbu. Għal-kull min huwa imtaqqal mill-problemi tal-ħajja biex isib kuraġġ u faraġġ fil-kelma setana tiegħek, nitolbu. Għalina
biex nitalmu li jittalb ma jfissirx li nfittxu lilek meta niġu bżonnok, imma fuq kollox biex nirringrazzjawk u nfaħruk nitolbu. U fl-aħħar namlu it-talba tagħna. U Alla missierna, ismana meta nsejħulek, aħfrinna dnubietna u ħarisna fl-imħabba ta' wliet is-saltna tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li bniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti u id-dnub tiegħi nħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħalliq li tista' kollox, il-qadaw l-offerti li ġibna qudiemek mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Inti li tipprovdihomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja, fil-ħnatija kamil li issa jinbidlu f'għajnuna għalina għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti ta' kull sena li l-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom. Jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal:
Ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja. Bis-salib fil-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familja Ċefaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamli kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoħxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana. Fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Ngħidu flimkien. Sirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-imnoħa tjalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja.
bil-mewtija kif rid minnek il-missir bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla. tal-ħatin
Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Bis-saħħa tal-misteri qaddisa li bihom itqarbilna, rażżan fina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjex tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, Tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zibaħanja bil-fer taqlu bisafin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.